Il-Partit Nazzjonalista għadu ma sabx il-mexxej li għandu bżonn. Dikjarazzjoni skietta li għamela l-eks Ministru Nazzjonalista Michael Falzon f'perjodu fejn it-tmexxija ta' Bernard Grech tinsab taħt il-lenti. F'intervent fil-programm Papers kien imxandar fuq One, Falzon ma darx wisq mal-lowża u indika b'mod ċar li hu jemmen li l-mexxej li għandu bżonn il-Partit Nazzjonalista jeżisti. Min kliemu der ċar li dan mhux Bernard Grech. Għadu ma sabx il-mexxej illi jiena naħseb li għad hemm il-mexxej li għandu jkun, ma mhix se naħat ngħid minnu omini. Għandu jkun ġifieri għadu ma sabx il-mexxej paċi fuq saqajh u jgħaqqad li diversi nies li għandhom opinjonijiet differenti. Id-dikjerazzjoni ta' Falzon tingħaqad ma' dik ta' opinjonisti akademiċi u attivisti oħra li f'dan il-mument qed jitfgħu dubji kbar dwar l-abilità ta' Grech li jmexxi l-partit. Saħansitra fil-programm Extra tqajjem is-suġġeriment ta' vot ta' fiduċja. Jiena naħseb illi wasal iż-żmien illi kap ta' partit jekk hemm bżonn iressaq kunsil ġenerali dawn ma l-idea tiegħi ħanerġa' nitlob vot ta' fiduċja fija nnifsi. Qed jidher ċar li minflok għaqad Bernard Grech spiċċa feret. Mhux biss għax il-ħatra tiegħu bħala kap imbuttata minn grupp ta' estremisti kienet frott il-firda, iżda wkoll minħabba l-istil qed jaddotta Bernard Grech. U naħseb illi Bernard Grech kif tkellem prova joġob ngħidulhom hekk it-Talibani li mhux Talibani fis-sens illi mhux lesti biex jiddiskutu ċerti suġġetti u ma tant huma magħhom lest u dritt u riġidi fuq il-pożizzjoni tagħhom illi ma jaċċettawx li laqas iddiskuti il-pożizzjoni. Fid-dawl l-eks Ministru Falzon esprima l-fehma li l-mexxej ideali tal-Partit Nazzjonalista u xi ħadd ieħor, il-preżentatur staqsek jarax li Grech jaf ikun mexxej temporanju. It-tixbija li ġab il-preżentatur ukoll ġabet reazzjoni ċara u tonda. Bernard Grech huwa l-Papa Ratzinger fil-Knisja Kattolika? Ma naħsibx, qed tinsulenta il-Papa Ratzinger.